Ħansibu is-salmi tal-ġimgħa tal-ewwel ġimgħa ħantikom il-paġna. Qegħdin paġna 67. Umu bil-wifqa sibu l-paġna u ngħidu it-talb flimkien. Page 67. Oh Allah, ya ehli hisni, muhulei fihi tashahni. Gloria lil-Missiru lil-Liben u lil-Spiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Alleluja. Inta mart mulej b'setetek, l-art li ħlaq u imliet bil-bejjem, ta' kull razza u ta' kull sura, u taxxaqt bl-emejjel tiegħek. Wara dan sawwart il-bniedem fuq ix-xbija tiegħek ħlaqtu u mal-barka tiegħek tajtu ħakma sħiħa fuq il-ħlejja. Rott mulej jislim tal-bidu lil din l-art li tajtna naħdmu, jerġa' jidher fija l-ordni li rittint fil-pjan ta' erfek. Isma tal-bna missir twajjeb u int waħdini tiegħu daqsu li ta' dejjem jisaltnatkom mal-Ispirtu faraġġ tagħna. Amen. Doris l-antifona. Nodu bil-qeda. Ħini min jaħseb fil-fqir u d-dajjef fjum il-awġ jeħilsu il-mulej. Il-mulej jieqaf miegħu fuq is-sodda tal-mart, ifejqu mill-mart meta jkun mixħud. L-edewwa jixtiequ li jdeni u jgħidu meta se jmut u jintemm ismu. Dawk kollha li joboduni fesfsu bejnietom kontrija, jaħsbu dak li hu ħażin għalija. Imqar ħabibi li fih kont nafda li kiel minn ħobżi intrefa kontrija. Min dan naraf li jien kuntent bija li l-għadu ma jifraħx minħabba fija. Imbirek il-mulej Alla ta' Izrael min dejjem għal dejjem. Amen, amen. Gloria. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien fejjaqni mulej għax nibt kontra tiegħek. Doris. Il-mulej kien u qawwa u alla għalina għajnuna kbira sibnieh fid-dwejja. Anqas jekk jgħidu jolew il-mijietu jew jiteżżu l-muntanji bit-tqanqil tiegħu. Hemm xmara li jiswieqi tagħha jferħu l-belt ta' Alla, l-amara qaddisa tal-għoli. Tredu l-ġnus, iġġarfu s-saltniet, iddewbet l-art malli semma leħnu. Ejje waraw x'għamel il-mulej, emejjel tal-għaġeb fuq l-art.
biżżejjed kunu għafu li jien Alla, oli fuq il-ġnus, oli fuq l-art. Gloria lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Il-mulej tal-eżerċiti magħna, fortizza lina, Alla ta' Ġakob. Gbar u tal-aġeb l-emejjel tiegħek, mulej Alla li tista' kollox. Min mulej ma jibżax minn ismek, min ma jsebħux. Gloria lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Il-ġnus kollha jiġu jinxteħtu quddiemek mulej. Ġew b'sajla? Lezzjoni. Bil-wifqa, Kristu ħabna u ħalna minnu bitna bis-saħħa ta' demmu. Wa minna saltna u assasina l-Alla. Gloria lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kristu ħabna u ħalna minnu bitna bis-saħħa ta' demmu. Doris. Imbir ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ falla is-Salvatur tiegħi. Għax is-Setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar għaddejsu l-isem tiegħu. U wera l-qawwa ta' driegħu xerret lil dawk li huma jimkabra f'qalbhom. Mela b'kull ġejt lil minu bil-ġuħ l-onja batu mill-barra b'xejn. Bħalma wiet lil missirijiet nabris Abraham u nislu għal dejjem. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien il-mulej ħaħsibna għaddejja tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu. Imbirek Alla għax fil-ħnina tiegħu qegħdin paġina 70. Imbirek Alla għax fil-ħnina tiegħu jipprovdi lil minu fil-bżonn u jimla bil-ġid lil minu bil-ġuħ. Fiduċja kbira nitolbuh u ngħidulu u rililna. Mulej Missier l-aktar ħanin nitolbuk għall-membri batuti tal-Knisja tiegħek. Eħles lill-imjassrin, iftaħ għajnejn il-omja. Libbes lill-fidili kollha bl-armatura tiegħek. Mulej ħanin kummana fl-aħħar nifs ta' ħajjitna. Oħroġ lil ħutna l-mejtin għaddaw li fih intammar. Fiskit ta' qalbna nresqu it-talba personali tagħna. Ngħidu flimkien, Missierna illi inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna rinubitna, bħalma naffru lil minu ħati għalina, la daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Nitolbu mulej ħares lejna għaddejja tiegħek u għatina l-grazzja li jkollna dejjem il-ħila nġorru fuqna il-madma tħelu tal-feddej tagħna fuq l-eżempju li tagħna fil-passjoni tiegħu l-istess ibni Ġesu Kristu Sidna li hu Alla
miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku l-mulej dal-misteru arku btejna ejjew mela nadura quddiem riti ġodda suri qatt ma jispiċċaw bitwenni ġo qalbna nostru dak is-sensi li jara lill-Missierin roddu l-Iben qalbna kollha kull tifħid lejhom madberik ta' qalbna imħabbitna l-fuq it-tip lill-Ispirtu li ġej minnhom ħajru koll xejn inqas kbir. Amen. Nitolbu das-sagrament tal-Aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rrepetilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix wis-salta għal dejjem ta' dejjem. Ikum imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira mkalla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlog glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġini u Om, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-Anġeli u l-Qaddisin, faru l-mulej intom ġnus kollha, sebħu popoli kollha, għandu jgħidu bikru mama, u kelmek il-mulej id-dum maħal dejjem, gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu, qaddisa Marija Omm Alla, Omm Alla, Omm Alla, itlob għalina midin bihi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Għal-benefattur ta' dil-Knisja ħajjunu mejtin, missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu huma fis-slim. Il-lejla tajba l-kulħadd. Risa il-lejl mulejja, fil-weda tal-mistrieħ, ġabe